Intervent ta' nofsija li sara l-ewwel darba f'pajjiżna fl-Isptar Mater Dei salva l-ħajja ta' mara Maltija ta' 27 sena. L-intervent sar il-ġimgħa l-oħra mill-professur Malti Joe De Giovanni li ġie apposta minn Birmingham biex jagħmel dan l-intervent fuq l-om ta' żewġ titfal. One News tkellem mal-professur fl-Isptar Mater Dei, Dr. Victor Grek, li spjega aktar il-kundizzjoni u x'wassal biex ġiet operata. Tip ta' short circuit fil-pulmun illi mhux biss kien ta' periklu għax jista' jitla xi ħaġa pereżempju ġerasek u jtik stroke, jew murġa qalbu jtik attak tal-qalb. Hi kellha dejjem nuqqas ossiġnu fid-demm. Ġifieri mara kellha l-ossiġnu fid-demm dejjem baxx, kif titħabbat jitbaxx iktar u dejjem nifsa maqtuħ. Il-professur Grek spjega l-proċess qasir iżda ferm delikat biex eventwalment l-ossiġnu fid-demm tal-mara reġa' ġie għan-normal. Li għamel sab l-arterja li konna nafu fejn qiegħda minħabba CT scan li orejtkom issa fejn qiegħda eżatt fil-qalb, barra l-qalb, u saddila plug. L-intervent dan forsi xi nofsija u mill-ewwel l-ossiġnu fid-demm tela, għax ovvjament la saddejta ix-short circuit eliminajtu dak il-ħin, ħassita mill-ewwel aħjar kif qamet u issa l-ossiġnu fid-demm tagħha għax kellim ta' xi jum ilu lill-pazjent huwa kompletament normali, di issa qatt ma kellha xejn. Tħossha ħafna aħjar. Peress li dan l-intervent mhux komuni, tant li qatt qabel ma kien sar f'pajjiżna, madwar 400 professjonist u studenti tal-mediċina li kienu preżenti għal konferenza dwar il-mar tal-qalb raw l-intervent iseħħ quddiem għajnejhom. Kenna isna tieqa fuq il-Cat Lab, mela aħna qegħdin fil-Main Auditorium tal-Isptar, isek qiegħed ġo cinema. U fuq l-iskrin kenna xed jaraw il-kollegi tagħna fil-Cat Lab fuq l-angiogram. Xed jaraw il-kollegi tagħna fuq l-ultrasound tal-qalb li kienet isir kontemporanjament fuq il-pazjenta, kellna ritratt ukoll, mhux kien ritratt, kellna video feed għaddej ukoll tal-monitors tal-qalb, jiġifieri l-ECG, l-ossiġnu fid-demm and so on, u kellna kamera fokata fuqhom jew fuq idejhom. Il-professur appella biex min iħoss xi qtuħ ta' nifsi jew ġieħ mhux tas-soltu imur għand it-tabib għax kieku dil-mara m'għandunax b'din il-kundizzjoni seta' jkollha konsegwenzi ferm iżjed serji. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.